Birek Mulej. Nilqawkom eżis aħwa Maltin u għawċin u bħal ma namlu ġimma wara ġimma nilqawkom għal-lejla għal-messaġġ minn ġewwa River of Love u nemmen dal-messaġġ ħajkun ta' barka għalikom. Hemm ħafna xinajdu fuq dak li ħanitkellem il-lejla. Kulħadd jitlob miegħi l-ewwel. Kulħadd jitlob miegħi minn qalbek. Halleluja. Grazzi Ġesu. Okay. Min qalbek jgħid warajja Missi Qadis. Birek Mulej din il-kelma li inti ħataqsam miegħi lejla. Għatini qalb biex nirċievi l-kelma qadisa tiegħek. Spiritu Santu, tkellem inti. Min fom il-qaddej tiegħek u għatini revelazzjoni u għatini għarfin u trasforma li ħajti permess tal-kelma. U għat iktar ma nerġa' nkun l-istess iktar f'isem Ġesu Kristu. Amen. Morru fi ktib ta' Kolossin, kapitlu 1, ħanaraw Romani kapitlu 12, ħanaraw ukoll Kolossin kapitlu 3. Ninkoraġġikom biex taqbdu il-ktib ta' Kolossin, inkluż anke Efesin, u tagħmlu sottolineare, underline, fuq dak li nitkellmu bħalissa speċjalment fil-kors Theology of Righteousness. Għandek iktib ta' Kolossin, Efesin, Filippin, u anka xi skritturi fil-Romani u anka fil-ewwel Korintin u tieni Korintin fejn jitkellem ħafna fi Kristu, bi Kristu, permezz ta' Kristu, bl-Ingliż in him, in Christ, through him. Skritturi bħal daw. Għaliex daw l-iskritturi jurikom bl-aktar moċċar min inti illum fi Kristu. Meta bniedem jitwilet minn ġdid, l-ispirtu ta' dak il-persuna, raġel u mara, jitsir spirtu ġdid. L-ispirtu tiegħek ma jibqax li kellek qabel imma jassa tirċievi spirtu ġdid. Din hija ċara fl-Iskrittura b'abbondanza. Inti meta tirċievi l-Ġesu u tersaq lejn Kristu, mhux issir reliġjuż. Tifhmu? Mhux issir reliġjuż, imma ssir kreatura ġdida. B'identità ġdida. B'identità ġdida. Il-problema li ħafna Kristjani jiffaċċjaw li ma jikbrux u ma jimmaturawx għaliex Queen Judith li kellna magħna dan il-weekend semmita għaliex ma jġeddux l-identità tagħhom li issa hija ġdida fi Kristu. Jibqgħu għalkemm issa saru ġodda fi Kristu, imma jibqgħu jaħsbu bħal bniedem l-antik. Jirraġunaw bħal bniedem l-antik. Jitkellmu bħal bniedem l-antik. Meta jiena mort l-Amerika, jiena kont mort l-Amerika, għamilt 15 sena l-Amerika, tbiddel il-kultura. Għal dawk li forsi ġdarba mortu tgħixu pajjiż differenti. Per eżempju, hawnhekk għandna il-Louise, kienet toqgħod Denmark, sewwa kienet il-kultura ta' Denmark hija differenti mill-kultura ta' Malta, sister. Kemm ftit ħafna? Ftit. Brava, titkellem bil-Malti illum ukoll. Halleluja. Amen. Tifhem? Meta Louise ġiet tgħix Malta, u issa kemm ilek toqgħod Malta? 8 snin. Bidlet il-kultura tagħha. U is probabbli kellha tbiddel il-mentalità tagħha. Għalkemm huwa proċess. Ġiet toqgħod Malta darba. Imma l-identità tagħha biex issir iktar fl-identità tagħha tintegra f'dan il-pajjiż huwa proċess. U is probabbli sal-lum għadha għaddejja fi proċess biex
tintegra f'din il-kultura u mentalità Maltija. Iktar u iktar li għandha raġel Malti, allura ħajkollha wkoll tintegra iktar u tinbidel iktar kif taħseb, kif taġixxi, dak li jgħidulu, thank you, tassimila, to assimilate. Tibda ssir, tibda tieħu l-identità ta' dak il-pajjiż. Meta jiena mort l-Amerika, u wara kont għamilt 15 sena ngħix l-Amerika, għal-bidu ikollok culture shock. Culture shock. Issa inti ġa kellek shock ta' kultura, nafx jgħidulu bil-Malti. Culture shock. So, meta kont mort ngħix l-Ingilterra, x'kont għamilt klessi oħra qabel Ingilterra. Meta kont ballerin. Hemmhekk kien culture shock kważi ngħidilkom ikbar minn dak li kelli tal-Amerika. Għaliex l-Amerikani għandhom ċertu mentalità simili u karatteristiċi tal-Maltin. Ma l-Ingilterra, l-Ingliżi b'mod ġenerali huma ħafna iktar differenti minn mal-Maltin u anke mill-Amerikani. Allura l-culture shock kien ħafna kbar tiegħi speċjalment. U kont għamilt l-ewwel ftit ġimgħat nikbi u nħossni homesick. Għaddew 3 snin, bdejt nidra aktar, l-Ingliż beda jiġi ħafna iktar faċli, l-lingwa bdiet tinbidilli iktar u nitkellem iktar Ingliż tajjeb. Bdejt jogħġobni l-ikel kif jiklu l-Ingilterra. Sewwa, per eżempju kif jiklu l-Ingilterra, believe it or not, il-platti kif jiklu huma differenti ħafna iktar minn ta' Malta. Sewwa tifhmu intom għax hemm ħafna paralleliżmu spiritwali dan. Il-lingwa bdiet tinbidilli. X'niekol tinbidilli. Tifhem kif jaħsbuha l-Ingliżi b'mod ġenerali tibda tinnota li hija differenti minn dak kif naħsbuha aħna l-Maltin, allura mbagħad inti tibda tiġi assimilat 3 snin u tibda taħseb aktar bħalu. Meta mort l-Amerika kelli mbagħad dik ma kienx daqshekk xokk bħal l-ewwel wieħed imma wkoll kelli nerġa' nibda ninbidel. Kelli nerġa' nibda naħsibha differenti l-Amerikani pereżempju. Jiena minn dejjem kont Amerikan, jaraw ħafna kbir. Minn dak il-għat ma kellix problema nassimila ruħi. Għax kont dejjem nara kbir, jiena kien dejjem kien jgħidu l-inti tara kbir. U għalhekk kont tajjeb għall-Amerika. L-Amerikani jaraw kollox kbir. Toroq kbar, karozzi kbar, kollox ħafna kbar. Sewwa, għavoli jena b'għajt żgħir ma tantx b'għajt kbir, ma tantx kbir. B'għajt żgħir xorta għadu. Imma il-mentalità hija differenti. Li kellhom ħafna sejbini tal-Maltin, l-Amerikani b'mod ġenerali, li huma ħafna iktar friendly minn naħseb kulturi oħra nordiċi u iktar welcoming, iktar warm. Naħseb b'mod ġenerali, ovvjament issib minn kollox kull kultura. Dana kollu għaliex qed ngħidu. Għaliex meta inti tmur tgħix pajjiż ieħor, per eżempju hawnhekk we have people from Ukraine. Is your culture different from Maltese culture? Are you starting to think more like the Maltese? Talk a bit more like the Maltese? Eat Maltese food? Right? So soon you're going to become more Maltese-like. Right? It is normal. Hija normali. X'meta inti tmur tibda tgħix, meta tibda tgħix kultura differenti, ħad tispiċċa tadatta dik il-kultura. Meta inti titwilet minn ġdid, Alla jipretendik li tibda datta dik l-istess kultura tas-saltna. Klimek jrid jinbidel. Ħsiebek jrid jinbidel. Kif taġixxi jrid jinbidel. Ma sfortunatament aħna xi kultant Malta u anke l-Amerika u anke ċertu pajjiżi igergru fuq ċertu nies li jiġu minn ċertu pajjiżi and they don't assimilate. Tifhmu x'inha ngħidilkom? Ma tantx jiġifieri jintegraw imma jibqgħu maqtuajn għalihom infushom. Meta inti tiġi fis-saltna, għandna Kristjani għamlu bħal ċertu barranin fin-natural. Li għalkemm issa jgħixu fis-saltna, imma xorta għadhom jaħsbu, jitkellmu, jaġixxu bħad-dinja. Allura għalkemm issa għandhom passaport differenti
u l-passaport fuq il-passaport jidher ċittadinanza tas-saltna, imma għadhom jitkellmu bħad-dinja. Għadhom jaġixxu bħad-dinja. Għadhom jaħsbu bħad-dinja. U għalhekk inti ma tistax tgħix f'żewġ dinji l-istess. Għax tispiċċa dbati, tispiċċa sofri u tispiċċa ma mintix qed topera f'dik iċ-ċittadinanza ġdida u tibbenefika minn dak il-pajjiż joffrilek jekk inti ma tassimilax ruħek. Ħafna Kristjani jgħixu f'dik ir-realtà. Kristjani jista' jkun li verament iħobbu l-Ġesu. Jista' jkun li vera twildu mill-ġdid. U min jitwiled mill-ġdid, il-Bibja tgħidlek inti ssir kreatura ġdida. Hekk tgħid. 2 Korintin 5 vers 17, kull min huwa fi Kristu huwa kreatura ġdida. Il-qadim għadda u issa daħal ġdid. Imma kemm intom tafu Kristjani li għalkemm jgħidu huma Kristjani għadhom jaġixxu u jitkellmu u jaħsbu bħalma titkellem u taħseb id-dinja. Nista' ngħidu għajdejna kollha kemm aħna sa ċertu punt għax aħna kollha qegħdin fi proċess ta' assimilazzjoni. Issa jiddependi kemm inti tieħu l-identità ġdida fuqek mill-aktar iktar malajr kemm tista'. Sewwa, imma skont il-kelma Alla, meta inti titwiegħed minn ġdid, ġejt moti passaport ġdid. Fuq il-passaport tas-sema, inti tissejjaħ kreatura ġdida. Inti issa għandek DNA spiritwali ġdida. Għandek wirt ġdid. Għandek abilitajiet ġodda. Għandek privileġġi ġodda. U jekk inti taġixxi fis-saltna tal-mulej, kif suppost inti tiddomina fuq is-saltna tad-dlam. Imma ħafna li peress li għadhom ma ġeddux moħħhom ħsibietom u kif jitkellmu u kif jaġixxu, minn flok qed jiddominaw, għadhom sallum jiġu dominati. Meta titwieled mill-ġdid, inti ġejt imwieled mis-sema missier tas-sema. Qabel kont inti mwieled skont id-dinja fil-ġisem u fl-ispirtu tiegħek kien taħt il-missier tad-dinja. Skont Ġwanni 8:44, l-ewwel Ġwanni 5 vers 18, aħna korna parti mid-dinja. It-tieni Korintin kapitlu 4, aħna korna parti mid-dinja. Naħsbu bħad-dinja. Allura, ġeneralment, il-Kristjan li ma jġeddiċ ħsiebietu, klemu u l-aġir tiegħu jissejjaħ karnali. U għandna bosta Kristjani li minn flok qed jiddominaw u jirrenjaw ma' Kristu, għalkemm il-passaport juri li huma fis-saltna, imma l-aġir tagħhom ma jidher xejn jew ftit li xejn verament tas-saltna. Qed tifhmuha? Issa ħammur fil-ktieb ta' Kolossin kapitlu 1. Kolossin 1. Isimgħu xi tgħid fl-Iskrittura. Wieħed mill-iktar versi favoriti tiegħi, vers 13. Ġesu ħalisna mill-ħakma ta' dlam u daħħalna fis-saltna ta' ibnu l-maħbub. Aħna kellna inti meta twieled mill-ġdid light transfer. Jiena u inti lajna transfer, l-ikbar transfer. Inti kont fis-saltna ta' dlam, kont maħkum mid-dlam, kont maħkum mid-demonju. Ħafna minn nies ma tantx jgħidu pjaċir jgħidilhom hekk, imma dik hija l-verità. Jiena u inti konna maħkuma mid-demonju. Waħda mill-affarijiet li naħseb ħafna għadhom ma femux, jaħsbu li jekk jiena nieqaf nidneb, xorta nsalva, xorta mmur il-ġenna. Number 1, ħadd ma jieqaf jidneb, speċjalment fid-dinja tnejn, għaliex inti ma tidnibx biss biex tagħmel ħażin, imma anka biex taħseb ħażin. Xtejt ħażin. Taġixxi ħażin. Jiġifieri jekk jiena u inti b'xi mod jew ieħor mingħajr Kristu jirnexxielek tnaqqas kemm jista' jkun midnubit li tagħmel xorta tibqa' mitluf.
Għax il-problema mhix dak biss li tagħmel, imma l-problema huwa dak li int. Għax l-identità tiegħek għada tad-dinja. Allura Kristu kellu mhux biss ibiddillek l-aġir, l-ewwel tibiddillek min int. Għalhekk kellek titwieled minn ġdid. Meta twieled minn ġdid, issa twieled minn spiritu talla, spiritu qadis u spiritu sopranaturali, sopra in-naturali. Qed tifhmuha? Issa morru fi ktieb ta' Kolossin 3. Dan huwa wieħed mill-iktar kapitli favoriti tiegħi fil-Bibja kollha, bħala kapitlu issa. Xi ftit mela, li kont għadni naħseb ngħix l-Amerika. Kont għadni ngħix l-Amerika, kont għamilt 3 ġimgħat naqra dal-kapitlu biss. Tiġi l-ġurnata u naqra dal-kapitlu. Nerġa' tiġi l-għada nerġa' naqra dal-kapitlu. Jerġa' jiġi l-ġurnata ta' wara nerġa' naqra dal-kapitlu. Sakemm spiċċajt minn armarit imma morriżajtu kważi kollu bla men. Kapitlu 3 ta' Kolossin. U dal-kapitlu fi ħafna laħam. Kemm hawn minnkom intom Kristjani, u li dik, ta' Kristu. Ta' Kristu. Inti ta' Kristu? Ma sa' tajtekx jekk intix reliġjuż. Ma sa' tajtekx jekk inti tmurx ġo binja ta' knisja. Inti ta' Kristu. Nħobb ngħid jien dal-kliem. Jiena nħobb ngħid għandek bosta nies fil-knisja, imma ftit nies fi Kristu. Many are in the church building, many are in the church, but few are in Christ. Do you understand? Qed tifhmu xi ħaġa. Id-differenza mhux għax tmur knisja għalkemm nemmen li tmur knisja, prattikament inti mhux tmur knisja, inti parti minn knisja u tixxirek kont naqa' maħutek fil-familja tal-mulej. Dik li meta jiena ngħidu ħammur knisja, inti mhux qisek ħadd tmur xi ristorant, inti ħadd tmur tingħaqad maħutek. Sewwa? Jiena l-lejla mhux ħammur id-dar, jiena l-lejla id-dar huwa parti mill-familja tiegħi jiena ħammur hemm ngħix. Dik ħajti fin-natural ovvjament. Vers wieħed isimgħu din. Kolossin 3. Jekk intom ilxu xtajtu fi Kristu ma' Kristu, fitxu l-ħwejjeġ tas-sema. Meta xtajna ma' Kristu? Meta titwiled minn ġdid inti, fil-realm spirituali inti xtajt ma' Kristu. Din hija revelazzjoni powerful. Għaliex? Għaliex inti mhux xtajt wara Kristu, inti xtajt ma' Kristu. ħafna ma jafuwiex di għax ma jaqrawx il-kelma. Ma meta Ġesu qam mill-imwiet, il-Bibja tgħidlek qajjem miegħu daw kollha li kienu jistennew il-fidwa tiegħu ġejja u qajjem il daw kollha li qed iridu jiġu jitwildu għaliex. Tipprovax tifhem dil-biċċa li ħanejdlek issa ma ħanejdilek. Alla tiġara it-tmiem mill-bidu u ra l-bidu mit-tmiem. Għax Alla huwa etern. Sewwa? Dik jiena ma nistax nifhimha, moħħi ma jistax jifhem, għax il-kunċett tal-eternità jiena u inti ma nistax nifhmuh. Għax jiena u inti nifhmu biss il-bieraħ illum u għada. Ma nistax nifhem eternità. Eternità. Li nista' iktar nista' nfehmilkom hija bekkara, di biss. Tidu tħarsu lejja, kamera, itfal kamera fuq viċin tiegħi, jiżmawha. Di biss nista' nfehmkom, ħalinkom. Mela inti għandek dan il-kapsula id-dinja. F'din il-kapsula tal-univers, fejn hemm il-bieraħ illum u għada, ngħixu jiena u int. Ngħixu hemmhekk jiena u inti inqas minn dott. L-eternità hija toħroġ hawn l-eternità. L-eternità moħħkom hawn. L-eternità din il-ħin. Di l-eternità. L-eternità tiġara til-bidu u ra titmiem. Batta? Batta? Għalija, it's a big deal. Għal kulħadd naħseb. Jekk intom xtajtu ma' Kristu, fitxu l-ħwejjeġ tas-sema. Fej Kristu qiegħed fuq il-lemin ta' Alla. Li titwieled minn ġdid hija xogħol tal-Ispirtu Santu fik. Li tfittex il-ħwejjeġ tas-sema huma inti tiġi minnek. Tiġi minnek li tfittex l-affarijiet tas-sema. Ħankomplu. Aħsbu, kulħadd jgħid aħsbu,
aħseb ejdilhom il-dak taħdek, aħseb fil-ħwejjex tas-sema. Jew kella aħseb kif taħseb is-sema. Mhux fuq dawk tal-art. Għax intom mittu imma ħajjitkom moħbija flimkien ma' Kristu falla. Aħna, il-antik aħna, mitna, missa ħajjitna, moħbija flimkien ma' Kristu falla. Moħbija. Darba kontet inqaxar il-leħja, ħafna sinilu, kontet nil-Amerika, u għet inqaxar il-leħja, unek bil-Inglis tgħidlek, your life is hidden because you have died and now your life is hidden with Christ in God, bil-Inglis. U niftakar l-Ispirtu Talla dak il-ħin kellimni kontet inqaxar il-leħja, hekk seri. U għalli, whom do you see? Lil-min it-tara? Meta jgħidlek, meta jisaqsik mis-soqsija l-Ispirtu Talla, mhux għax ma jafx ir-risposta. L-Ispirtu Santu jġelek taħseb. Jridek taħseb, timmedita. Lil-min it-tara? U jiena dak li ngħid, lejli. Għalli ma lamentix mejjed għadek. Għalix jekk jiena u inti ngħixu din ir-revelazzjoni ta' din il-verità li jiena mejjed u jiena moħħbi hidden mela inti suppost mhux lilek qed tara lill-Kristu. Xi ħaġa interessanti fid-dinja spiritwali min ikun vera talla, ikun vera ta' Kristu, in-nar talla jaqbad fih, fid-dinja spirituali, l-anġli u l-spiriti, id-demonji, għax inti l-spiriti mhux biss demonji għandek anġli wkoll spiriti jsejħu, l-anġli u d-demonji lilek jarawk dawl. Minhom wilet minn ġdid vera, l-inti fid-dinja spirituali, fir-realm spirituali, tara dawl. Meta jkun hemm xi ħadd talla, id-demonji fit-triq jaraw xi ħadd dawl miexi. Meta Ġesu qal lid-disċipli f'Mattew 5 intom id-dawl tad-dinja, dik mhix xi klixe sabiħa, dik hija letterali. Inti letteralment dawl talla d-dinja. Għajdillak ta' dejk, għajlu inti, id-dawl talla u din id-dinja. Issa erġa għajdlu, jew għajdila, titfilix id-dawl. Titfilix id-dawl. Inti fid-dinja spirituali dawl. Darba l-mulej, għal ftit sekondi, kont Chicago, kont għad nipritka ġo knisja, Chicago, l-Amerika, Illinois. U wara s-servis, kena servis bomba, grazzi ġesu kien bomba, u wara, kif ħirġna me knisja, niftakar, għaddejna minn ġo Ali, ta' fuġi tfisser sqaq. Sa' kien imdallam dal-isħaq. U kienem atmosfera vera kera. Skomda. U fl-ispirtu l-mulej fetaħ li għajnija li jiena miexi minn dak li ġewwa li, id-demonji bdew jersqu lura u fl-ispirtu jiena li nifsi rajtni dakinhar ġieli rajtu Robocop. Tiftakruh Robocop? Robocop. Ħassejtni fl-ispirtu isni Robocop. Gloria għal Ġesu. Għal-Alla inti ek. Għalek kiena u inti imsejħin mux biex nkunu ġo reliġjon, mux biex nkunu
ġo sistema, mhux biex inkunu ġo liġi, imma biex inkunu ġo persuna. Jiena u inti ngħixu ġo persuna. Mhuwiex ta' bxejn li aħna nissejħu il-ġisem ta' Kristu. Dik mhix klixej, dak letterali. It's not just some nice cliche. It is literally, you are the body of Christ. Issa, jekk inti, la inti il-ġisem ta' Kristu, fir-realm spirituali, dimoni u l-anġeli, lilek jarawk bħal Kristu. Għax l-istess li daw li Kristu u wkoll ġismu. Jekk Kristu huwa r-ras u inti l-ġisem, inti u għandkom l-istess spiritu, l-istess dawl. Ġesu jgħid vera li jgħid jien id-dawl tad-dinja, imma Ġesu bl-istess mod jgħid li l-Knisja, il-Knestjani huma d-dawl tad-dinja. Mkien ma jgħidlek inti dawl inqas. Jew jiena dawl kbir u inti dawl żgħir. Kemm minnkom għandkom il-Kristu jammar fik? X'sajżu? That's it. Jien, meta inti twilit minn ġdid vera, inti ma twilitx ma rċivejtx baby Jesus, ta? U għat u titimaw il-guggu kull fil-ħodu, u tuqod bennu. Għanna ħafna Maltin għadhom isejħulu bambin u għadhom ibennuħ. Sawa? Ma jafux li l-spiritu talla li rċivu ġo fjom huwa l-istess spiritu li tkellem minn fomm Alla u krea d-dinja u qal let there be light. Hallelujah. U l-Bibja tgħidlek u d-dawl daħal u d-lam ma setax jelbu. Ġwanni wieħed minn vers 6. Għax intom vers 3. Mittu, imma ħajjitkom hija moħbija fl-imkien ma' Kristu falla. Meta jidher Kristu, this is powerful, il-parti hija powerful. Meta jidher Kristu li hu l-ħajja tagħkom, għal dawk li intom Kristjani, u b'xi mod inti xi darba tgħid għax din il-ħajja tiegħi, jew ġismi tiegħi, inxejmu tiegħek. Għas xara waħda, u għakken kinti waqalek kollu xarek, xejmu tiegħek. Kollok kemm inti ta' Kristu kull ċellola suppost hija invaduta bil-Kristu. Kollok kemm inti ta' Kristu, kollok kemm inti hemm id-dawl talla fik, meta jidher Kristu li hu l-ħajja tagħkom, imbagħad intom ukoll tidru flimkien jew fil-glorja. Now this is interesting, intom qed tismu fil-realjajt. Meta jidher Kristu li hu l-ħajja tagħkom, xi darba nagħmel messaġġ ħajkun simili ta' dan u ħansemmih hekk ara. Int m'intix dak li taħseb li int. You are not whom you think you are. It's powerful. Ma għatintikom nuggets minnu. Meta jidher Kristu, meta ħajder Kristu? Ovvjament il-ġurnata ma nafuwix. Imma meta jidher Kristu, dak il-jum mbagħad tidru intom għaliex fid-dinja spirituali suppost la jiena u inti qegħdinaw, suppost jidher Kristu. Jinstema' Kristu, jimmanifesta Kristu. Imma trid tibda taħseb bħal wieħed li jammar fi Kristu. Trid iġġedded femtek. Hemmhekk fejn inti ħadd immatura. U għalhekk għandek ħafna Kristjani bħalma jgħid Pawlu fl-ewwel Korintin kapitlu 3,
li għal-kemm huma Kristjani imma baqgħu karnali, jiġifieri baqgħu babies. Issa, fil-ktib ta' Galatin kapitlu 4, vers 1 sa 5, Pawlu jgħid, il-dawk li huma babies fi Kristu, il-wirt kollu li Alla tagħna fi Kristu, kollu huwa tagħhom. Bid-differenza ma jistax igawduh. Jekk kien tfal tiegħi li għadhom tfal għalkemm illum il-ġurnata kibru ħafna, imma xorta għadhom ċertu li għadhom tfal, ma jistax igawdu jekk pereżempju jekk kien ngħidhom il-karozza tiegħi hija tiegħek u hekk hu, ma jistax igawduha għax ma mhumiex ta' età fejn jistgħu sewquha. Għadhom ma matarawx sa dak il-punt fejn jistgħu igawdu iżuqu l-karozza tiegħi. Sewwa jew jagħmlu ċertu affarijiet għax għadhom ta' ċertu immaturità. Meta jiena u inti, isimgħuni, li inti timmatura huwa għal-ġid tiegħek. U iktar ma timmatura u tibda titkellem bħal Kristu, taħseb bħal Kristu, taġixxi bħal Kristu, iktar inti ħadd immatura u iktar kuljum tiddomina fuq il-ħajja u s-saltna tad-dnub u tal-mewt u tad-dlamm. Jekk inti tibqa' immatur, ħajkollok battalja għal xejn. Għax believe it or not, ħafna Kristjani li jedin f'battalja max-xitan, tidnejlek għaliex jedin battalja max-xitan. Għaliex għadhom karnali u jitimgħu kuljum breakfast, lunch and dinner with snacks in between. Il-bniedem li ġie iffurmat u matur fi Kristu, ix-xitan m'għandu l-ebda ħakma fuqu. Innota inti kif taġixxi jew nkella aħjar kif tirreaġixxi, ħanżemmilkom xi ħaġa komuni. Xi ħadd jaqbżek bil-karozza. Hawnhekk il-ħbieb tagħna darba l-oħra volontarja jgħidilna kif jaġixxi. Ma minn dak nagħlaw ġim ġeddet. Amen. Però mhux hu biss bosta. Sewwa taqbiżlek. Xi wħud Kristjani anka jiddaw. Mhux ħanisemmek jien għax intik ċanfira minn waħda minn fuq s'isfel nobis without regret. Imma naf li xaħa hawn nies li jiġu level of love u jisalli f'idnejja li xorta jiddaw għandhom. Issa jew inti ma twilidx mhux vera twilit minn ġdid. Allura kull m'għandek cover. U jekk kull m'għandek biss cover, għadek fitri tat-telfin. Jew nkella twilit minn ġdid, tħobbu l-Ġesu imma bqajt karnali. U jekk bqajt karnali, għadek iġġor l-ispirtu tad-dinja fil-ġisem. U fir-ruħ, mhux fl-ispirtu, fir-ruħ. Fir-ruħ jiġifieri il-mod kif taħseb, fis-sukke, kif titkellem. Fil-ġisem, xi tħoss u taġġixxi fuq il-ħass. Meta bniedem ikun verament moħħbi fi Kristu, ma tistax tirreaġixxi u tuħu għalik. Parti li m'għandekx dritt, laqqas tħossha. Jekk inti u jiena moħħbi fi Kristu u verament moħħbi fi Kristu u magħmul fi Kristu, li jiena kolli naħfer, ħajkolli ħafna inqas opportunità biex naħfer, għaliex biex irid naħfer l-ewwel irid intik il-poter fuqi li int offendejtni. Li inti li ħadd li xi ħaġa, għax to forgive means jiġifieri jisu ħadd li xi ħaġa u ħallejtek, inqasni f'xi ħaġa u ħallejtek u metlek xejn. Ma jekk inti għadek ħanidilkom aħwa. Unbelievable kemm hawn Kristjani jiġġustifikaw jgħidu l-hom dnubi żgħar. Intom tafu li d-demonju m'għandu bżonn kanċel kbir biex jidħol. Jekk inti kemm inti minnek ta' Kristu? Kemm il-biċċa u parti minnek hija ta' Kristu? L-imbiċċa għadek tivvolontarja lid-demonju. Ħanġejja l-xud minnkom skomdi.
jekk għadek tpejjeb u tgħidlu ma naqa' sigaret u mhux pastor kollox tajta da biss għadbaqali. Dak biżejjed għad-demonju. Da tista' timmaġina l-Kristu jpejjeb. Pastor, jiena nħobb nixroblu naqra, imma m'għadux imma ftit ta' pastor kollox tajta. Imma nħobb dak naqra drink jien. Issa, once again, mhux qed nitkellem għal dawk li jieħdu pereżempju xi naqa' drink mal-ikel. Dik hija kultura Maltija, ħanidu hekk. Imma jekk inti kuljum toħroġ naqra u tieħu naqra sigaret u tieħu naqra drink, mela mhux għall-ikel, inti għandek vizzju. Tfisser li inti maħkum. U dak li ma tgħaddix mingħajru ħakmek. Forsi inti int Kristjan u inti ċertu films taf li mhux suppost tarhom u tgħidli ma bda issek. Illum ma tista' ssib xejn tajjeb pastor, le kemm inti imqarraq għaw ħafna films tajbin notfa u tbirkom u tbidek inti u tberk il-Alla sidek. M'hemm bżonn tara ċertu affarijiet, speċjalment għandek Kristjani li jmorru ċertu tokkisiżid f'movies, fis-sinema, u joqogħdu komdi jisimgħu l-atturi joffendu lil Kristu li suppost huma tiegħu. U inti mhux talli toqgħod hemm, talli qed tħallashom biex joffendulek lil Kristu f'wiċċek. Issa, jew inti fals, jew inti karnali, u ovvja ix-xitan qed jorok jridu bik. Meta inti iddum biex taħfir u għandek problema biex vera taħfir, u għandek problema għax hemm challenge tal-umiltà tiegħek biex inti fejn ikollok l-opportunità tagħmel l-affarijiet sew u tirrikonċilja, u l-Bibja tgħidlek sakemm jiddependi minnek għex fil-paċi ma' kulħadd. Imma passer dak mhux ħajnbidel, dik mhux ħadinbidel. Inti mhux għalek tittirrispondi. Inti għalek tittirrispondi. Inti tkun qed tagħti wisa lid-demonju. Sisimgħuni. Jekk inti ma tistax tkeċċi, ma tistax teleb id-demonju b'sigaret, b'dak, klim pastas, klim oxxen, films li għadek xorta waħda timaħkum minnhom, jew tilab, jew affarijiet oħrajn, jew noqqas ta' maħfra, jew tpalla fil-vojt, jew gossip. Jekk inti ma tistax taħkmem fuq dawn l-affarijiet li suppost huma żgħar, kif ħa taħkem fuq id-demonju? Kif ħa taħkem fuq id-demonju? Issa, l-Iskrittura tgħidlek l-ewwel Ġwanni 4:4 akbaru dak li hemm fik minn dak li hemm fid-dinja. Imma inti lid-demonju qed tagħtih parti kuljum għax minflok qed turih li huwa akbar minn dak li hemm fik. U qed giddeb lil mulej. Allura għandna ħafna Kristjani karnali. Inta għaliex taħseb li ċertu Kristjani jiġu jersqu lej il-mulej fil-bidu nifhimha. Għandek fil-bidu għadek għad tikber għandek ċertu maturità, miex ħad tikber ħad matura millu mal-għada, ħadd ma jir matura millu mal-għada. Imma li għandek ċertu Kristjani, moħkom hawn. Snin wara snin jibqgħu jinħelsu minn spirti ħżiena. Kif daħlu? Għaliex inti qed tagħti wisa lid-demonju. M'għandu bżonn ħafna, ftit. Ħanejlekom aħu. Biex jiena namik, m'hemm bżonn nibatlek inwaddablek kantun, kull ma inwaddablek żrara. U namik. U nifatwalek il-mixja kollha ta' ħajtek. Dak li naw inti xtajdinna l-Iskrittura. Bl-Ingliż jgħidlek, it is the what the small foxes that spoil the vine. Kif jgħidha bil-Malti, bl-Ingliż nef? Il-volpiet iż-żar iħassru d-dilja sħiħa. Ix-xitan m'għandu bżonn affarijiet kbar biex iżommok maħkum u marbut. Anke affarijiet żgħar. Biżżejjed. Kemm hawn nies jiġġustifikaw il-pornografija.
jew jiġġustifikaw dnubiet oħra. Ismawni ħwa. Meta inti tibda tara l-atti tal-Apostli u aħna qed nippritkaw u qed nixxenqu u qed nitolbu għar-revival, dawn l-affarijiet Alla kollu jrid jaħraqhom minn ġewħajti u ħajtek. Tgħidli allura inti ma tiżbaljax. M'hemm l-ebda żball li jiena konxjament niġġustifika. Niżbalja u niżgarra xi waħda l-ewwel hemm, iva, ma m'hemm l-ebda dnub li jaħkimni nagħti glorja lil Alla. Nagħti glorja lil Alla. U jekk hemm xi ħaġa li jekk hija tentazzjoni, Alla tek il-qawwa u l-awtorità biex taħkem fuqha u mhux taħkem fuqek. Għaliex inkella ħatibqa' taqlaħħa minn żewġ naħat. Inti qisek, immaġina int, qisek qed issuq għandek it-traffiku qed sejr in-nord u l-ieħor sejr south. U inti tissuq fin-nofs. Inti taqlaħħa minn żewġ naħat. Sewwa? Allura il-Kristjan jekk irid jgħix jirrenja, jiddomina fuq id-demonju, trid is-Saltan, inti trid tbiddel l-identità tiegħek. Għaliex fi Kristu l-ispirtu tiegħek tiġewwa mebdul, tiġewwa ġdid, tiġewwa spirtu superjuri fuq id-dinja u fuq ix-xjedin kollha. Imma jekk int peress li inti tlieta fuqiet, inti spirtu għandek ruħu tgħix ġisem, allura inti kuljum trid tagħmel għażliet Għajsemawni jaħwa. Tabbandunaw xi taqraw il-kelma. Però tista' taqra l-kelma u ma tagħmel xejn fuqha wkoll. U l-Iskrittura tgħidlek min jaqra l-kelma u ma jagħmel xejn fuqha, iqarraq bih innifsu. Ġakbok kapitlu 1 versa ta' 27. Allura, number 1, żgur titaqra l-kelma l-Bibja titaqraħħa. Imma m'hemmx dak li taqra tipprova wkoll bl-għajnuna tal-Ispiritu Santu tpoġġa fil-prattika. Ħalli inti l-aġir tiegħek jinbidel, il-mod kif taħseb jinbidel, kif titkellem jinbidel. Għandna Kristjani fil-Knisja jitkellmu mod u d-dar jitkellmu mod ieħor. U li jkun taf li l-pastor jaf inti tistħi. Però għalfejn qed tistenna li l-pastor jkun jaf biex tistħi, għax Alla jaf, għandek tistħi minnu. Inti mhux mill-pastor trid tibża. U xejn l-Iskrittura, il-biża' tal-Alla huwa l-bidu tal-erf. Amen? Jiena u inti ġejna mogħtija identità biex nirrenjaw u ngħixu ħajja vittorjuża. Mhux ngħixu ħajja inħin kollu naqilgħu is-swat mid-demonju, jekkux mentalment, jekkux emozjonalment, jew spiritwalment. Ix-xitan lilek suppost qasisa jmissek. Anzi, bħal Robocop fejn inti tgħaddi suppost, ix-xitan jitwerwer minnek anke jekk tgħaddi mit-triq. Mhux għax tiġi l-Knisja biss. Ejmen għad tifmuħa. Għalhekk illum inti li inti fi Kristu ġdid, ibda aħseb ġdid. Tkellem il-lingwa tiegħek qed tinbidel, inbidlet kemm ilek issir Kristjan? Il-lingwa tiegħek inbidlet kemm ilek li jsir Kristjan? Jew għadek titkellem l-istess. Kif titbiddel pastor? Li kliemek qed ikun kliem Kristu. Kif jitkellem Kristu? Timmaġina inti Kristu jitkellem hekk ma' żewġek, ma' martek, ma' ħuk, ma' nies fuq ix-xogħol. Inti lin-nies li suppost jafu li inti Kristjan. Jgħidu sabieda l-Kristjaneżmu, dal-pastor jgħalmek hekk lilek għax jiena naqlaq ħażgu. Hekk jgħallimkom il-pastor. Le, infatti mhux hekk nagħlimhom, avolja m'għandhom bżonn il-pastor għax iskrittura minn kif ktib jgħidilna, speċjalment fit-Testament ġdid, li jiena u inti kreatura ġdida u aħna naġixxu fi Kristu u nimitaw il-Kristu. M'hemm bżonn il-pastor jgħidilek di. Il-pastor ġust tifakkarilek għax jekk inti taqra l-Bibja m'għandek bżonn il-pastor. Jekk inti taqra l-Bibja temmina u taġixxi fuq il-pastor m'għandek bżonn u tagħmillu pjaċir. Amen. Halleluja.
Grazzi Ġesu. Amen. Gloria al mulej. Morru fi ktib ta' Efesin. Mela vers 4 Kolossin jgħidlek meta jidher Kristu li huwa l-ħajja tagħkom, imbagħad intom ukoll tidhru flimkien miegħu fil-glorja. Amen. Fil-ktib ta' Efesin wieħed skrittura li nħeġġitkom timmemorizzawa. Ħanaqralek minn vers 3, isimgħuha. Imbirak Alla u missier Sidna Ġesu Kristu li berikna b'kull xorta ta' barka spirituali. Kulħadd jgħid jiena mbierek b'kull xorta tiġa tiegħek. Mhux ħajbierkek, mhux qed jgħidlek itlob ilu, tiġa tiegħek. Bħala wirt fi Kristu. Fisma wirt fi Kristu Ġesu. Ekku għażilna fih, kulħadd jgħid jien mażul. Alla żilni. Sa minn qabel il-ħolqil tad-dinja. Għażilni fi Kristu biex inkun qaddis, whoops, u bla teba. Għal dawk li intom toqgħodu tgħidu għax jiena midneb, qed tikdeb u qed tgideb l-Alla. Iqaf, pax tgħidlek. Il-Kristjan mhuwiex midneb. Il-Kristjan għad għandu l-libertà jidneb, ma mhuwiex midneb. Jiena bħala Gordon John Manxe, Alla ma ħadniex il-libertà tal-għażla bħal ma ħadha lil ħadd fid-dinja. U għandi l-libertà jekk kien inkun stupidu, nażel li nidneb, ma marriċ, ma jaqbillix. Għax apparti li marriċ noffendi lil dak li meta li jafu s-salib, u dak li għammar fija l-Espiritu Santu, jien marriċ nagħti wisa lid-demonju x'idnub kull ma hux, taf xi jfisser iddu? Invita d-demonju. Huwa aċċess biex ix-xitan joppressa lek ħajtek f'xi area. Għalhekk ma nix nidneb. Mux għax nibza. Biex nkunu għaddisa u bla teba qoddim fl-imħabba, qoddimu fl-imħabba. Id-destinana minn qabel li nkunu għali ħulit adottivi permezz ta' Kristu Ġesu. Ekk oġob li rrida tiegħu tajba. Għat-tifħir tal-glorja tal-grazzja tiegħu li bija imlina fil-maħbub tiegħu. Fih aħna għandna l-fidwa, mela fih jiena mifdi. Innu taw fih, fi Kristu jiena mifdi. Bid-dem tiegħu. Il-maħfra ta' nubit skont li għana tal-grazzja tiegħu. Jiena maħfur minn nubiti kollha. Bih fi Kristu, or bi Kristu, fawwarni fl-erf. Taf il-muli għamlek jaraf lilek? He made you wise. U laqal kollu, daw kollha l-wir tiegħek, għalhekk qed ilkom fejn taraw fih, bih, jew permess tiegħu, jew permess ta' Kristu, dak huwa minn int. U għarrafna l-misteru tar-rida tiegħu, il-pjan li joġbu jfassal fih minn qabel, li kellu jseħħ meta tasal il-milja ta' żminijiet, jiġifieri li kollox jinġabar taħt ras waħda li hu Kristu, kull ma fis-sema, kull ma fuq l-art, fih aħna wkoll konna mażula. Kulħadd jgħid jien fi Kristu mażul. Jien mażul. Id-destinat minn qabel skont il-pjan infassal minn qabel min imexxi kollox skont il-fema tar-reda tiegħu. Sabiex inkunu għat-tifħir tal-glorja tiegħu. Aħna li sa minn qabel konna nittamaw fi Kristu. U fih intom li smajtu l-kelma tal-verità l-Vanġel tas-salvazzjoni tagħkom u emmintu fiha kontu s-siġillati bl-Ispiritu Santu li kien imwiet. Jien fi Kristu is-siġillat bl-Ispiritu Santu. Da kollu wir, da kollu minn int. Da kollu minn int. Mhux minnu l-pasta, minn int. Minn int. Amen. Li urran tal-wir tagħna ġifieri d-depositu għal-engagement ring. Li għandna nistennew fil-fidwa sħiħa tal-poplu li Alla kiseb għalih, jiena parti mill-poplu li Alla kiseb għalih. Għat-tifħir tal-glorja tiegħu. Alleluja. Gloria al-mulej. Aħna illum għandna identità ġdida. Imma l-mulej jgħidlek inti tittamel xi ħaġa, mur Romani kapitlu 12, biex iġġeddet, jiġifieri
ġdid, renew, hija fidejk. Mela, is-salvazzjoni hija fidejk. Il-konsagrazzjoni hija fidejk. Ħanerġa' ngħidha. Is-salvazzjoni hija fidejk. Inti ma stajtx issalva lilek innifsek. Imma l-konsagrazzjoni fidejk. Xi tfisser? Li inti tiġi salvat dik ma stajtx tagħmilha inti dak kellu jagħmilha għalik. Bil-fidi biss permezz tal-grazzja. Imma li inti tikkonsagra ġifieri tiddedika u titwarrab għalih, dik qed tittamel għażla int kuljum. Inti titteżilha. Għax inti tinsix li inti spiritu għandek ruħ u tgħix ġisem. L-ewwel Tessalonikin kapitlu 5 vers 23 u 24. Sewwa? Għandek Lut kapitlu 4 vers 12. Li aħna spiritu għandna ruħ, mela fl-ispiritu inti tiġa ħaġa waħda ma' Kristu. Tiġa ħaġa waħda ma' Kristu. ħafna mill-Kristjani ma jifmux li kieku inti ma twelid minn ġdid, l-Ispirtu tal-Alla ma jistax jgħix fik. Kieku jifqak. Għalhekk li l-mulej jgħidlek l-ewwel għamel id-dammiġġana ġdida, mbagħad imli qabel inbih. Ma tistax titfam bi ġdid f'dammiġġana ġdida. Ma tistax titfa' l-Ispirtu Santu f'persuna meta għandek il-persuna l-antika. Amen? Halleluja. Romani kapitlu 12 ħan nispiċċaw b'din l-iskrittura. Vers 1. Nitlobkom. Ħanilkom ħaġa ħwa. Fi żmien li aħna qegħdin ngħixu, jekk intom tindunaw, hawn ħafna biża' madwarna. Tinnotaw li hawn ħafna biża'? Taf li hawn ħafna biża' madwarna? Biża' tal-gwerra, biża' tal-mard, biża' ta' digital ID, ara ma jfetlkom xtieħdu xi digital ID. Ara ma jfetlkom xtieħdu xi marka jew xi ċippa ġo ġisimkom. Għadu attendi. Ara ma jfetlkom. Għax ma tarawx fiċċalla għall-eternità. Imma nisimgħuna. Għandna ħafna nies maħkuma bil-biża'. Tinejlek għaliex? Għax għadhom ma jafux min huma fi Kristu, xwirt għandhom fi Kristu u x'qawwa għandhom fi Kristu. Il-Bibja tgħidlek Alla ma tak spiritu ta' biża', ma tak spiritu ta' qawwa, ta' disċiplina u ta' mħabba. Alla ma tak spiritu ta' biża'. Fil-versens tal-kelma, din ingrazzja l-Alla dil-Knisja naraw bosta nies jinħelsu mix-xjaten. Tinelek għaliex? Kollhom joħorġu bil-fors. Għax meta x-xitan iħares lejk, ma jarax lilek jara l-Kristu. Dil-istorja tar-rkontajta fil-Bible Study nhar li għadda fuq il-YouTube riċenti issa ġimgħa ilu. Kien hemm pastor u beda jkeċċi x-xatan. U dal-pastor għallhom lil dan li kien imxajtan għallu inti taf min jien? Da għallu int Ġesu. Ovvjament aħna nafu anke u jaf li mhuwiex Ġesu. Imma fl-ispirtu int ħaġa waħda ma' Ġesu Kristu. Meta jiena waħda darba mara li ġiet meħlusa għalt li pastor meta inti kont titlob għalija għalt li mhux lilek rajt il-Kristu. Dik mhix klixe, dak letterali. Li inti ħaġa waħda ma' Kristu mhux just xi frażi sabiħa, poetika, int letterali dawl tad-dinja. Int letterali għandek wirt glorjuż fi Kristu. U ħafna mill-Kristjani dan il-wirt ma jafux bih. Alleluja! Grazzi Ġesu. Grazzi mulej. Romani kapitlu 12. Nitlobkom l-aħwa għal-ħnina ta' Alla. Offru ġisimkom b'sagrifiċu ħaj. Min joffriħ ġismu? Inti titoffri ġismek. Iġveri għad deċizjoni tijak. ħafna mill-Kristjani għadu, Lord, do this for me, mulla jgħamil din għalija, la muħamel xej, meta għallek, inti titlobx il-Alla jgħamil dak li għalik, li għal minnek, talab minnek biex tamlu int. Għattifmu? Taħx titlob il-Alla biex jgħamil xaħġa għalik, li għalla għallek, din inti tamila. Inti titoffri ġismek il-Kristu. Amen. Hallelujah. Thank you, Lord.
nitlobkom l-aħwa għal-ħnina tal-Alla, offru ġisimkom sagrifiċu ħaj. Għaddis, joġa bil-Alla. Ġifiri l-qima spirituali ta'kom. Timxux ma xejra da din id-dinja. Ġifiri, taġiċux kif jaġiċu in-nies ta' dinja li mandomx il-Kristu. Imma ħafna kristjani għadhom jaġiċu bħad dinja. Għadhom jitkelmu bħad dinja. U ċikultant tara l-Facebook tagħhom tgħid dan kristjan. Din kristjana. Iżda nbidlu skont it-tiġdid ta' femitkom titbiddel kif taħseb, inti titbiddel kif taħseb, biex iseħħilkom tarfu x'inhi ir-reda tal-Alla, x'inhu tajjeb u li joġob u li x'inhu l-perfett. Mela jekk inti ma ġġedditx kif taħseb u kif taġixxi, taf x'ħatibqa' inti bħad-dinja. U taf x'ħajġilek m'intix ħatwettaq il-pjan perfett tal-Alla f'ħajtek. Qabel tkun salvat. Meta tmur il-ġenna vera tkun ta' Kristu, ma tibqa' karnali u ma tistax twettaq il-pjan perfett li Alla għandu għalik. Għax ma jistax jużak kif jixtieq. Illum iddeċidi li tikber. Illum iddeċidi li inti ħaġġeddet femtek kif taħsebha. Ħaġġeddet kif titkellem. Ħaġġeddet kif taġixxi. Kull jum toffri ġismek lil-mulej. Tħalli xej jiddominak. Dak li inti ma tistax taħrab minnu ifisser qed jiddomina lek ħajtek. U x'inhu? Għafejt, I can't do it. Stop it. You're making God a liar. God said you can, if you want to. Tista, jak vera trid. Għafejt għax ma nistax, għax da bis, pastor, u għax di bis. U xċitan jgħid, għara dal-miskin. Suppost għandu word glorious, u għax iġet jaqa, għacċeċati da d-dinja. Għacċeċati li għet jgħatu li d-demonju għacċess biex joppressak, u biex jifixklek, u biex jiblokkak. Meta jina u inti, suppost imsejħa biex imbidlu u nittrasformaw din id-dinja. U ħanejdlek Malta għandha bżonn ħafna trasformazzjoni. Amen? Mela jgħaf tkellem bħad-dinja, jgħaf aħseb bħad-dinja. Ġesu hekk jgħid kieku? Ġesu kif ħares li għadi? Ġesu kif ħajħendilja di? Amen? Għem baxxu rasna. Gloria li lek mulej. Tkellem mal-mulej minn qalbek issa stess. Number 1. Għal dawk li intom prezenti u dawk li jattaraw dal-programm u dan il-messaġġ. Jekk għadek ma qatt twelit minn ġdid, mhux jekk intix reliġjuż jew xi darba mort il-Knisja, anke jekk għamil mort il-Knisja kollha ma jfissirx twelit minn ġdid. Inti jekk iddaħħal il-karozza fil-garax, jew inti tidħol fil-garax fej jiddaħħal karozza ma jfissirx li inti sirt karozza. Ġesu jgħidlek jekk bniedem ma jitwilidx minn ġdid ma jistax jara s-salta tal-Alla. Inti mwieled minn ġdid, inti mwilda minn ġdid. L-Ispirtu tiegħek huwa mwieled minn Alla. L-Ispirtu tal-Alla jgħammar fik żgur. Qed tħallih l-Ispirtu tal-Alla jiddominalek ħajtek jew tħalli l-ġisem. Id-dinja tinfluwenzalek ħajtek u tiddominalek ħajtek. Għal dawk li intom tixtiequ tagħti ħajtek il-Kristu llum. Titwieled minn ġdid illum għall-ewwel darba u verament tagħmel il-Ġesu l-ewwel is-sit u s-Salvatur ta' ħajtek, dawk li intom illum qed tisimgħu hawnhekk jew qegħdin fuq YouTube, Facebook u televiżjoni ħolli jdejk issa stess malaj. Għaw ċaħat tixtieq tagħti ħajtek il-Ġesu Kristu. Tgħidlu jiġi f'ħajtek isalvak, titwieled minn ġdid, jimlik bl-Ispirtu Santu. Għaw ċaħat issa stess ħolli jdejk, għaw ċaħat issa stess. Għaw ċaħat. Halleluja. Grazzi mulek. Good. Kulħadd ibaxxi rasu. Kulħadd ibaxxi rasu. U għajda talba warajja. Għajda talba warajja minn qalbek. Għajdu missi qadis. Għajda minn qalbek. Missi qadis. Pray right now. Nitolbok issa stess. Għandi bżonnok mulej. Jina midneb. U għandi bżonn
insalva. La tħallinix intilef mulej. Salvani Ġesu. Inti s-sit tijaj u l-mulej tijaj. Nemmen fik mulej. Li inti li benta l-ħaj. Inti mittalija fuq is-salib. Pattejt għadnu bit kollu tijaj. Ġarrejt fuq ek il-mart kollu tijaj. U permess tal-ġriħi tijak ġejt infejja. U permess tad nubit li inti ġarrejt fuqi, jiena ġejt maħfur. Ġesu, bina l-ħaj, għajaf qalbi, poġġi fuq it-tron ta' ħajti u salvani. Millum il-qoddim imlini bil-Spiritu Santu. Irrit insir nafek aktar mulej. Irrit nersaq lejk mulej. Illum li tolbok imlini bil-prezenza tijak, bil-paċi tijak, bil-mħabba tijak. U salvani. Fejn inqastek, aħfilli. Illum minn qalbi ngħidlek mulej tiegħi u Alla tiegħi. Inti s-sit tiegħi u s-salvatur tiegħi. Għall-glorja tiegħek missier. Amen. Kinti għaddik it-talba llum għall-ewwel darba f'ħajtek, kinti llum salvat. Ismek ġi miktub fiktub tal-ħajja, jekk inta minn qalbek. Nubitek ma kollha issa stess maħfura. Issa, il-komplementakom kulħadd jgħid it-talba warajja, poġġi jdek fuq qalbek. U għajda talba warajja fuq dan il-messaġġ. Ejlu missi qadis. Ejda. Għallimni l-lum. U mill-lum il-qoddim. Permezz tal-kelma tijak. Permezz tal-Ispiritu Santu. Għallimni inġeddet kif naħseb, kif nitkellem, u kif naġixxi. Illum li jina ebnek u bintek, illum li jina kreazzjoni ġdida fi Kristu, għallimni nejx fi Kristu. Għallimni naġġixxi, nitkellem, klim Kristu. Mulej illum li nemmen li jina għandi identità ġdida, għandi passaport ġdid, għandi ċittadinanza ġdida, ejni nejx. F'din iċ-ċittadinanza ġdida li għandi fi Kristu Ġesu. F'din is-saltna tal-Alla ġdida. Grazzi ta' din il-kelma mulej. Kompli opera fija inti mulej qaddis. Illum niċħad id-nub. Niċħad id-demonju. Kull saħta, kull mamun, kull spiritu mniġġes, kull vizzju ħażin. Inqaċtu minn fuq ħajti permezz tal-qawwa tiegħek Spiritu Santu. Mulej użani għal-glorja tiegħek. Invadini bil-Spiritu Santu f'kull erja ta' ħajti, fl-Spiritu, fil-ruħ u fil-ġisem. Mulej użani jina it-tempju tal-Spiritu Santu. Millum il-qoddim, ix-xitan mandu lebda seta fuq ħajti. Illum jina ta' Ġesu Kristu. Immarkat bil-Spiritu Santu u maħsul bid-dem ta' Ġesu. Lilek kull glorja u tifħir. Amen, amen. Halleluja. Amen, amen, amen. Amen. En bibifqa. Daw kolla li intom għettu dik it-talba. Għaw xaħat il-lejla l-mulej kelmek. Oli dek, jek il-mulej kelmek. Good. Xħut minnkom dejtajdu, mulej kellimni. Il-lum kelmek, għamil sija jgħi kelmi. Amen. Halleluja. Eżiz aħwa, dal-axħa li aħna tkellimna fuq il-revival. Dan huwa il-revival tijak personali. Dan il-revival tijak. Tħalli xejn jaħmek. Tpaxxix lid-demonju. Dil-ġimma kien hemm Kristjan u għalli pastor tini sigaret. Illu no way. No way. Meta ġaħat jitlobni pastor, sista tini ġarda tal-flus ħammu nixi sigaret. No way. No. Minix ħan sponsorjalek id-nub. Ubda sek dnub in id-bejab. Inti ċekja Ġesu, għidlu Ġesu, nistan pejab, all right. Talik nistan pejab, all right, no problem. Għadnej dal-klim, għalix daw l-affarijiet ħafna mill-Kristjani minimizzawhom. U l-għak mux ubda sek bil-pejji. Għax ovvjament jkun għidlek adulteru, jew xi sez, dik xaġa kbira. Ma sanifti, għadnejlek, xitan mandu bżon xaġa kbira biex jibda ħkmek. Jak tikdeb, jak tħarref, jak tikgossip, jew f'qasqas. U taqla l-għalajja kontra ħutek. Dak dnub serju qoddim Alla, biex intom nwassilkom u toqgħodu attenti.
Għax ħafna minna tal-bliħ ħafna Kristjani. Kem jaraw kbir id-dum taħħom, imma taħħom zaħir. Imma tijaj mħiġa zaħ kbir. Għax dak ta' taf xorkot dak jiġri man nisa. U inti tara l-pornografija, x'taħseb li għad differenza bejnek u bejnu bejnu. U għax dak taf kem jisraq nis u inti didaj, x'taħseb li għam differenza bejnek. Inti mux bħal pastor, jew bħal xuk, jew bħal oħta inti tkun Kristu ieħor fuq din id-dinja. Ekk imsejjaħ. Biex tkun Kristu ieħor. Amen? Halleluja. Ejja faħru l-mulej flimkien. Għandek xi diska broda? Jekk hawn xi ħadd għandek bżonn it-talb oħroġ issa stessa talb. Halleluja. Jekk għandek bżonn fejqan. Għandek bżonn ħelsin. Oħroġu issa talb. Pija YouTube. God bless you. Narawkom nar is-sibt YouTube u narħad fil-ħodu. You unravel me